Senglea kontra Balzan qed naraw il-low Galia kontra Isaac Kyle-Grima, jekk ngħid l-istatistika fil-każ ta' Owen, 15-il partita, 8 rebħiet, 5 telfiet u 60 gol skurjati. Pratikament jisu medja ta' 4 gols kull partita. Jekk ngħaddu għal Isaac, minħat jew għandu 47 partita, 28 partita li rebaħ 12-il telfa u 119-il gol skurjat, medja ta' kważi 2 gols u nofs kull partita. Naraw il-formazzjoni għawek għal Senglea, 4-1-2-1-2. Naraw il-coach għal darbuħra għawek il-klub, naraw ukoll ovvjament il-players, li pratikament rajna daw il-players anka formazzjonijiet oħrajn. Partita ma nafx kert, x'tista' forsi tipprevedi inti f'dan il-konfront? Kif nafu Isaac taħalbeton huwa esperjenzat issa? Fil-BOV Premier sena li għaddiet kellu riżultat pozittiv fejġi ovvjament fis-seba post konsejri li għed l-ewwel sena tiegħu rnexxielu jiġi verified waqt li kienet ikkompeti fil-lig. Dis-sena reġa' ġie verified ovvjament mal-ewwel ftit ġimgħa tal-logħba Owen ukoll huwa player verified hija logħba bilanċata nemmen minnaħa tiegħu lavor hemm dik l-esperjenza minnaħa ta' Isaac nemmen Owen kapaċi. Kapaċi għax it-tnejn huma verified bħala l-aqwa players fid-dinja meta nitkellmu fuq logħba ta' FIFA. Hawnhekk jolqot il-lasta l-wief hawnhekk min-naħa ta' Balzan, jiġifieri naħa ta' Isaac. Ngħidna naħseb ukoll li din ħadd tkun partita interessanti jekk kif rajna lill-Owen. Jekk nieħdu l-istatistika Riccardo turi li għandna nistennew kull logħba. Mhux inqas minn 6 gols. Suppost skont l-istatistika. Skont l-istatistika ħa naraw fil-każ tagħha jekk taħdim illum. Lil konsenet jiena dwar Owen li rajnieh jilab ovvjament kontra Christian fil-ewwel partita tiegħu li forsi bassarna li ħa tkun forsi partita faċli għal Christian, però rajna li Owen ma kienx partita xejn faċli taħ partita tajba. Però li trid tieħu into consideration ukoll hija li min-naħa ta' Senglea u min-naħa ta' Owen kontra Christian il-medja ta' gols li jaqla huwa taħt il-wieħed kull logħba. U f'logħba minnhom irnex iru jiskurjar 3 gols. U fil-logħba ta' qabel ġiex gols. Mela hemmhekk jikkonferma u wassal il-punt li attacking wise huwa sod ħafna Owen li jrid jimprovja huwa fid-difiża. Fil-fatt rridu naraw Isaac rajna l-konfront ta' Isaac kontra il-team, ġifieri Isaac kontra Gudjek minn Sersbal, eżatt kontra Kersten. Rajna wkoll li moment minnhom isa l-partita ġiet isa weħlet, ma rajniex ċertu numru ta' azzjonijiet. Però mbagħad hawnhekk rajna wkoll il-Isaac li mill-ewwel ħareġ ukoll aggressiv u tant li ġifieri laqat il-las tal-wifqa. Ġifieri għalhekk pratikament nistgħu ngħidu li hemm stennija ħa naraw kif ħa tiżviluppa din il-partita li s'issa għaddew 20 minuta forsi għadu kmieni wis biex wieħed jgħid jara xi tip forma ta' gol, però rridu nfakru li rajna gowls anka wara 5 minuti, okej, min-naħa ta' Christian. Santa Lucia tinsemmi l-partita Santa Lucia kontra Gudja fejn rajna l-ewwel il-gow wara 5 minuti lob. Però sissa kull marajna dek il-ballu li ħabat mal-lasta. Kif nafu li kull-logħba hija storja għalija? Ekku, dak dejjem. Dik hija normali, però jiena nemmen li il-playstyle tal-persuna li qed tilab kontrih taffetwa wkoll il-playstyle tiegħek. Kif indunajna f'daw ġiex logħbiet il-playstyle ta' Kersten hija li inti ħa joqgħod lura u ħa jipprova jsibek il-kontrattakk. Mentri Owen ħa jattakka u kif qed inti fil-bidu tal-ġurnata, sometimes defense aw attack is the best defense. Ekku. Nerġgħu naraw hawnhekk l-Isaac però jitlef il-ballun. Naraw issa. L-affarja l-logħba għadha xejn b'xejn hija ferm interessanti, ġiex timiet qed jattakkaw, jippruvaw isibu dak il-gowl, mhijiex dik il-logħba li possession jistennu żball kif kien qed jiġri bejn Kersten u Isaac.
Kien jidrit nejn li juma għedin itellaw l-attakki taħħom. Għan fatta għek okkazjoni oħra, pero jek misser zbalikum Maldin li jimblokka dak ix-xut. Naraw issa Pelea Senglea. Ronaldo. Jitwaqqaf hemmhekk Ronaldo. Naraw Isaac jipprova joħroġ f'kontrattakk, però jista' jgħidla Balutaja play golet. Pelea li jinqara eżatt mill-offside biex jirċievi dak il-ballum. Vieira. Gullet. Bronka jektara l-stil tal-lob, ġifiri dak li kontu kollet n-referi l-ewwel. Isaac huwa daqsxejn, mhux daqsxejn, iktar fast, ġifiri mhux bħal Christian li qod jieqaf u jistenna. Isaac mill-ewwel jaqbad u jieqba' jisu tielha bl-azzjoni tiegħu hemmhekk, però kif forsi ngħidu bil-Malti l-qattusa ġilija friħom jagħha tagħmel, forsi dak huwa r-raġuni għaliex mhux qed jirnexxielu, jiġifieri jieqba' dieħel hemmhekk u pratikament isib ix-xibka. Naraw issa l-Senglea permezz ta' Owen li jirnexxielu jitfa' ballun fil-kaxxa fejn ikun hemm Pelé, jirċievi ballun Ronaldo. Mbappé però jitlef il-ballun hemmhekk u Maldini li jitfa' lejn Gullit. Ronaldo. Ronaldo Cristiano Ronaldo hemmhekk però jħodlu l-ballun Van Dijk. Cristiano Ronaldo. Senglea bil-ballun permezz ta' Gullit. Però ma jidhirx li hemm wisq il-min tilab il-ballun. Mbappé pressat minn Davis u hemmhekk jidher li kien hemm azzjoni regolari fil-konfront ta' Senglea li fil-fatt ħa naraw il-free kick. Minuta tista' tgħid qabel tmiem din l-ewwel taqsima. Riżultat parzjali Senglea xejn, Balzan xejn. Jola tajjeb Davis hemmhekk u jiklira l-ballun bir-ras, issa jkun Ronaldo. Pele magħluq hemmhekk bejn żewġ plejers jirnexxielu jitfa' l-ballun lej Ronaldo, però jintervjeni Carlos Alberto u jieħu l-ballun. Ballun il-qudiem jola bir-ras Maldini u jwaqqaf hemmhekk l-azzjoni fil-fatt tintemm. L-ewwel taqsima. Riżultat parzjali Senglea xejn, Balzan xejn. Kif stennejna hija logħba bilanċjata, it-tnejn qed jattakkaw logħba sabiħa. Kull ma jonqos dak il-gol. Ekku. Però nerġa' ngħid naħseb jiena Owen jidher li forsi xiftit iktar effukat jidher. Però mhux qed nerġa' ngħid, mhux qed innaqqas mill-kapaċità ta' Isaac li Isaac naħseb jekk tqis l-ewwel ħaf tal-partita tal-ewwel taqsima, Isaac kien li resaq aktar replay l-lesta. Mill-ewwel titkompla l-partita. Vieira l-Senglea, Ronaldo Vieira. Ballun il-qoddim ifittex hemmhekk il-Ronaldo rnexxielu jidħol fil-kaxxa. Jipprova jagħmel il-finta però hemmhekk jantiċipa tajjeb Van der Sar u jwaqqaf l-azzjoni ta' Senglea. Naraw hemmhekk il-goalkeeper li mill-ewwel il-logħba tal-FIFA tibda turik dawk is-sitt sekondi qabel ma jkun ovvjament azzjoni regolari jekk kif il-goalkeeper ikun qed iżomm il-ballun u ma jkomplix il-partita. Ta' minn isemmi wkoll rajna fil-fatt li l-Bonello, l-goalkeeper tat-tim nazzjonali Malti, jingħata karta s-safra propjament għal raġuni li żamm il-ballun. Azzjoni li skont ir-referi kienet iġġudikata bħala ħela ta' ħin minnaħa tal-goalkeeper Malti fil-lobiet li rajna tul l-aħħar ġimgħat. Naraw il-Davis hawnhekk fuq ix-xelluk dejjem għall-Balzan jitlef il-ballun issa. Senglea jippruvaw joħorġu, però hemmhekk jidher li kien hemm azzjoni regolari fil-konfront tal-plejer ta' Senglea. Kulit. Konsiderazzjoni tajba minn ħadd ġixtimijiet. Il-gowl jonqos Riccardo nagħmel f'din il-logħba, dak il-gowl biex jiftaħha beraħ. Però qed naraw eżatt. Goal ħaj ħollu jorbod il-partita kif iż-żewġ players qegħdin jibtellgħu l-attakki, però qegħdin imbagħad mill-ewwel dan il-każ pereżempju naraw l-ewwel qed jitella l-attakk, però mill-ewwel qed isib ħajt quddiemu ta' Isaac
li jiet jirnexxielu jwaqqaf kull tentattiv. Għażla kemm xejn stramba ta' Isaac li jilab lil Ferdinand. Fuq wara, però. Għalhekk hija sabiħa l-logħba li meta tiftaħ il-plejers kollha il kulħadd tara deċiżjonijiet differenti. Jiera gulit. Hawnhekk jidher li Isaac qiegħed naqra iħejji ruħu biex jiftaħ ir-riżultat din il-partita. Naraw issa serje ta' tidwir permezz ta' Mbappe. Vieira, Mbappe, dawk is-serje ta' 1-2, saw kif jipprova jiftaħ il-plejers u fil-fatt jirnexxielu jidħol permezz ta' Pele. Però kien sfortunat żewġ gols minn fuq Isaac din il-logħba. L-lasta li ħabitlu l-ewwel u dan issa ta' sabiħ. Però safe tajjeb hemmhekk. Però hemmhekk rajna dawk is-serje ta' wanted wir bil-plejer u mbagħad dawk is-serje ta' short passes. Tattika li rajna tintuża wkoll minnaħa ta' Christian biex ovvjament dak li jkun iġiel lill-avversarju tiegħu jinqala forsi mill-pożizzjoni ottimali biex mbagħad dak li jkun qed iritu waqt li qed jattakka biex jiftaħ id-difiża. Tentattiv ieħor hawnhekk minnaħa ta' Senglea u naraw hemmhekk il-gowl. Gowl komiku ħafna tieħ ir-reazzjoni ta' Owen Tinduna wkoll li stenniex u naħseb jiġi bħala home goal. Nikkonferma u le, il-goal ingħata Ronaldo, però naħseb jiena li qed naraw il-logħba issa nistgħu ngħidu li r-riżultat issa mhux ġust. Mhux ġust jekk nistgħu ngħidu hekk kif qed inti r-reazzjoni ta' Owen ukoll isu okej skorjajt però. Mhux hekk xtaqt niskurja bħal speċi, hekk kienet l-espressjoni tiegħu. Hawnhekk ħa naraw jekk kienx hemm xi reazzjoni minnaħa ta' Isaac. Però għal darba oħra jitlef il-ballun. U allura issa l-ballun ikun saqajn Senglea, Ronaldo, Davis, Ronaldo, Pele, Ronaldo. Naraw Cristiano Ronaldo smarkat, però jiddeċidi li japlura fuq Vieira, Gullit, Mbappe mal-linja, però hemmhekk ikompli jdur permezz ta' Gullit, Vieira, jitfa' ballun lejn Ronaldo, Pele, Ronaldo. Diffiċli naħseb tiskurja għalu hekk il-Isaac, għax Owen kemm il-darba prova jagħmel. Isaac is-sena l-oħra bħala defensive minded kien vera tajjeb, kien hemm ċertu lobiet li spiċċaw xejb xejn. Waħda minnhom kienet mal-miżu tal-Floriana li dis-sena reġa' qiegħed jirrappreżenta l-Floriana li niftakru żewġ legs kienu spiċċaw żieru żieru. Hawnhekk naraw xi tibdejl tnejn jilagħbu bil-4-2-3-1 kif nistgħu naraw. Balzan ħajdaħħal lil Cruyff u naħseb l-istess ħaġa. Owen eżatt, jiġifieri kif tkellimna l-istess. Jekk għandek il-Pele mal-ħin. Il-buma Cruyff. Jekk għandek il-Cruyff ma' il-buma Pele. Pele. Però ta' minn semmi wkoll li baqa biss 8 minuti tista' tgħid f'din it-tieni taqsima nfakru r-riżultat parzjali huwa dak ta' Senglea 1 Balzan xejn. Gowl li skurja Ronaldo għal Senglea, gowl li deċiżament mhux li sbaħ gowl, però fl-aħħar mill-aħħar ukoll li jgħod huwa r-riżultat finali. Tlet sostituzzjonijiet minnaħa ta' Owen fejn daħal lil Pelle, skużawni, fejn daħal lil Eusebio, Bruno Fernandez it-tim of the year u il-moments Cruyff. U minn Isaac daħal lil Ronaldinho u daħal lil Cruyff. U jisu daħal lil Bruno Fernandez u koll. Veri, emmek naraw tlet sostituzzjonijiet kull wieħed u żewġ mill-plejers huma l-istess. Jitlef hemmhekk il-ballun, però jirnexxielu xorta hemmhekk Balzan jieħdu lura l-possess tal-ballun, Ronaldo mal-linja. Li nistgħu naraw hija l-versatilità ta' dawn il-plejers, pereżempju għandek il-Bruno Fernandez li Isaac jagħad jilagħbu bħala holding midfielder, mentri tara lil-Owen li qed jużah bħala attacking midfielder, u dak il-persuna li qed wara Eusebio biex jittieħ il-bladin.
kifet tara u ek uwa il-link bej il-midfield u l-attak. Mentri minna ħala Isaac kifetna, jħat jiddefenni biex iżomm il-loba. Għalih, l-axħar attak naraw jinnexru xisim fl-axħar minuti tal-loba. Kutħalna u ek fl-axħar ftit sekondi jemmek. U jinnexilu jevita. U jemmek. Jitnejb xej Isaac. Biex nżommu l-loba. Riżultat finali tal din l-ewwel leg Senglea 1 Balzan xejn kontra forsi kull aspettativi